Ejjew nixxelu dan il-pajjiż mid-dalma li qiegħed fih. Ejjew ngħaddu l-fjamma tas-sewwa ħadd titwieled Malta ġdida. Għal dan l-avukat Bernard Grech meta kien qed jindirizza l-mass meeting li l-Partit Nazzjonalista organizza f'Ħalbalzan. Ejjew nixxelu dan il-pajjiż. Ejjew inkomplu nagħmlu kuraġġ lilna nfusna u lil ħaddieħor. Ejjew ngħaddu lill-oħrajn il-fjamma tas-sewwa ħajitwieled u titwieled Malta ġdida. Ejjew nażlu s-sewwa. Ejjew nażlu id-dawl. Ejjew nażlu Malta. Bernard Grech tkellem dwar il-kriżi istituzzjonalizzata li hawn f'pajjiżna fejn l-istituzzjonijiet minflok jipproteġu s-sewwa u lill-poplu qed jażlu li jipproteġu lill-Prim Ministru u lill-klikka korrotta tiegħu. Bernard Grech tkellem dwar il-kap tal-Partit Nazzjonalista u referalih bħala raġel onest li jaraf minn kmieni li pajjiżna jinħtieġ tmexxija onesta għax il-korruzzjoni qed tagħmel ħsara lill-poplu u lir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-mass meeting kien indirizzat ukoll minn Pia Zammit, isem magħruf fil-qasam kulturali. Hija saħqet li temmen fil-prinċipji tal-onestà u l-integrità u qalet li tinsab irrabjata li pajjiżna ġie f'dak li ġie u li qed tissejjaħ elezzjoni bikrija fi kriżi ta' ħmiġ. Jiena edaw għax jiena irrabjata li pajjiżna ġie f'dak li ġie. Jiena edaw għax għandna elezzjoni sena kmieni. Elezzjoni fi kriżi ta' ħmieġ. Jiena edaw għax jiena nemmen fl-onestà, fil-prinċipji u fl-integrità. Pia Zammit tkellmet dwar il-gideb ta' Joseph Muscat, mill-gidba li l-Power Station se titlesta f'sentejn għal weda li sarfet f'gidba li tista' ma taqbilx magħna imma tista' taħdem magħna. Fakret kif l-artijiet u l-isptarijiet tagħna inbijaw biċ-ċiċri f'kuntratti segreti u saħqet li llum pajjiżna jinsab mixtri mid-dittatura tal-Azerbajġan. Hija saħqet l-elezzjoni reali hija bejn il-klikka tal-Panama u Malta. Jien ma nistax nagħżel il min iħammeġ il-pajjiżna u għalhekk l-għażla tiegħi se tkun Malta, temmet tgħid Pia Zammit.